Fl-aħħar 9 snin, Malta rat ir-rata ta' żgħażagħ li jitilqu kmieni mill-iskola u jifqu jistudjaw tonqos b'7.5%. Fl-2010, pajjiżna kellu l-ogħla rata ta' żgħażagħ li jitilqu kmieni mill-iskola fl-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea bi kważi 24%. Fl-2019 din ir-rata niżlet għal kważi 16%. Is-Segretarju Permanenti tal-Ministeru tal-Edukazzjoni Frank Fabri qal li dan it-tnaqqis poġġa lil Malta b'waħda mill-aħjar rati ta' żgħażagħ li komplew jistudjaw fl-Unjoni Ewropea. Malta baqgħet tnaqqas il-persentaġġ tal-early school leavers waqt li 11 il-pajjiż membru fl-Unjoni Ewropea minflok baqgħu jnaqsu din ir-rata qegħdin naraw li qed iżidu jerġgħu il-persentaġġ ta' early school leavers. L-aktar li telqu kmieni mill-iskola kienu subien. Fil-waqt li d-differenza fit-tfajliet li ma komplewx jistudjaw f'9 snin kienet ta' kważi 2%. Dan ir-riżultat pożittiv inkiseb grazzi għal politika tal-Gvern li jiftaħ skejjel ġodda bħall-ALP u l-GEM 16+ li komplew iħeġġu aktar żgħażagħ jistudjaw f'istituzzjonijiet terzjarji edukattivi. Il-Ministru tal-Edukazzjoni Owen Bonnici qal kif sas-sena d-dieħla se titfassal strateġija ġdida biex tkompli ttejjeb din ir-rata u aktar żgħażagħ ikomplu bl-istudji tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.